Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Don Roberto Gauci. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U tiegħu ninġabru bħala poplu wieħed, anzi bħala ġisem wieħed madwar il-mejda tal-mulej, minn fejn il-mulej jatina il-ħajja tiegħu. Il-ħajja li ma tgħaddix. Allura biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa, ejjew narfu li ma jistħoqniex illi nkunu għaw għalhekk nitolbu fuqna l-ħniena ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt id-dimirijieti ħtijatijaj, bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, il-lanċ li għaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, naduk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla, ħaruf talla ben il-Missier, int li tneħħi id-lubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna il-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek, ħares bit-tieba lejn l-uliet eżistijek, biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid il-mulej, lilek u bniedem għedtek assis ta' dar Iżrael. Meta tisma' minn fommi xi kelma, għandek twiddibhom f'ismi. Jekk jien ngħid lill-midneb int tmut żgur u int ma tkellmux u ma twiddbux biex jitlaq triqtu u l-midneb imut fi ħżunitu, imma demmu infittxu minn idejk. Imma jekk inti twiddeb lill-midneb dwar triqtu biex jerġa' lura minna u ma jerġax u imut fi dnubu, imma int tkun salvajt ħajtek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, isemgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Isemgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena lill-mulej. Ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana ta' ratti l-ħajr u nannulu bajjat ta' ferħ. Ngħidu, isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom.
ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu għarkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu ngħidu isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u ittantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt ngħidu isimgħu. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Puti, tkunu obbligati l-inħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull preċett ieħor u li ma' hu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxbu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx deni lill-proxbu. Mela l-imħabba hi l-milja tal-liġi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja. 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 Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-ministeru ta' din il-biberija. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarem il-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħu miegħek wieħed jew tnejn oħra. Biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', mur għid lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema. U kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smawiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija sabiħa ħuti din il-kelma li jgħidilna Ġesu li meta tnejn jew tlieta jinġabru f'ismi jiena nkun qiegħed hemm, jiena nkun f'nofshom. Allura pereżempju aħna llejla maħniex tnejn jew tlieta u x'hekk qegħdin naqra iktar. Allura nafu li il-mulej qiegħed hawn. Il-mulej qiegħed f'nofsna. Il-mulej qiegħed magħna. Il-mulej qiegħed jitlob magħna, mhux hekk. Għaliex? Għax aħna ltqajna f'ismu. Għax aħna ltqajna biex nitolbu lill-missier flimkien miegħu. Għaliex aħna ltqajna hawnhekk mhux bħala folla, mhux bħala klabb, każin, ma nafxiex, imma aħna ltqajna hawnhekk bħala il-ġisem tiegħu. Il-predikatur tas-seklu 14, Nikola Kabazilas, is of Greek, sewwa ilu ftit mejjed issa, is-seklu 14. Jgħid li kieku aħna kellna naraw dak li verament aħna,
x'naraw? Naraw li aħna il-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem ta' Kristu. Wikompli jgħid dan il-predikatur kbir, jgħid ir-rabta li hemm bejnietna, sewwa bejnietna li neminu li aħna fil-Knisja hija ferm iktar qawwija mir-rabta li aħna għandna ma' omna u ma' missierna pereżempju. Għax fil-waqt li ma' omna u missierna għandna rabta tad-demm, imma dak li jorbotna fl-imkien l-inna insara l-inna li nemnu huwa Kristu innifsu, għaliex aħna nagħmlu parti mill-ġisem tiegħu. Mhux hekk. Allura huwa importanti illi nifmu dan il-Vanġelu tal-lum, anzi dan il-qari tal-lum, f'dan il-kuntest. Illi aħna marbuta fl-imkien, il-Kristjaneżmu mhuwiex reliġjon individwali. Il-Kristjaneżmu huwa fidi li tiġborna f'poplu wieħed, anzi f'ġisem wieħed, il-ġisem ta' Kristu, għalhekk aħna marbuta fl-imkien. Sewwa dak li hemm fil-bank ta' quddiemek, dak li hemm fil-bank ta' warajk huwa aħuk, huwa oħtok. Inti ma tistax tgħid jiena ma jimpurtanix minn dan, jagħmel li jrid. Dan huwa l-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq emil ta' mħabba, ta' karità. Sewwa għaliex il-karità mhijiex biss li inti titma' lil minu bil-ġuħ u tisqil minu bil-għaġġ u tagħti l-flus il-foqra, le, imma l-Knisja tallimna wkoll li hemm imħabba li hemm karità li tmiss l-ispirtu. Li inti tikkoreġi lil min jiżbalja, li inti tgħin lil minu dajjef, li inti tqawwi l-qalb ta' min jaqta' qalbu, li inti tgħin lil minu fid-dubju pereżempju. Il-Vanġelu tal-lum propju jitkellem fuq dan, li aħna responsabbli ta' xulxin. Araw xejt il-profeta, fl-ewwel qari. Jekk inti lil midneb ma twidbux, sewwa Alla qed jgħid il-profeta, jekk int lil midneb ma twidbux, ma twissieħx, u hu għax inti ma twidbux imut fid-dnub tiegħu, jiena nfittex demmu minn idejk. Ibsa dil-kelma. Alla lill-profeta qiegħed jgħidlu inti tkun ħati tat-telfien ta' ħuk. Daqshekk hija serja. Daqshekk hija serja. Allura huwa dmir tagħna, dmir li jiġi mill-imħabba. San Pawl tkellem fuq l-imħabba tal-proxmu, mhux hekk fit-tieni qari tal-lum. Huwa dmir li jiġi mill-imħabba li aħna ngħinu, li aħna nikkoreġu li xulxin, li aħna nuru lil min jiżbalja l-iżbal tiegħu, id-dnub tiegħu. U din hija parti mill-missjoni tal-Knisja, mhux hekk. Ġesu jitkellem minn diversi livelli fil-Vanġelu, le, jgħidlek l-ewwel mur waħdek u għidlu, imbagħad jekk ma jismax minnek arġa' mur u ħu 2 jew 3 miegħek, sewwa. Imbagħad jekk ma jismax, erġa' mur il-Knisja. Allura hemm diversi livelli, hux hekk. Hemm il-livell personali, hemm il-livell bejn il-ħbieb, hemm anki il-livell tal-Knisja, hux hekk. Li l-Knisja għandha dan il-mandat ta' Ġesu Kristu li xxandar il-bxara tajba, u parti mix-xandir tal-bxara tajba huwa li l-Knisja tgħidilna x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. X'inhu li jaqadna ma' Alla u x'inhu li jifridna minnu. Mhux biex inkunu riġidi, jew merħijin, jew le, ma hemm bżonn li ngħidu l-verità. Anke meta l-verità mhijiex popolari. Anke meta l-verità tmur kontra il-kurrent tas-soċjetà li aħna qegħdin ngħixu fija. Anke meta l-verità lilek ġija l-kuxjenza tiegħek tnigżek. Għax ħuti, id-dnub huwa xi ħaġa serja.
Id-dnub huwa xi ħaġa serja. Ma nistgħux noħduh biċ-ċajt. Id-dnub mhuwiex sempliċement li inti tikser ir-regoli. Tmur tilgħab il-futbol u taqbad il-ballun bidek u r-referi jisaffar. Ma jkun ġara xejn. Imma d-dnub huwa serju. Għax jagħmel id-dnub? Id-dnub jaqtana minn Alla. U meta aħna ninqatgħu minn Alla, ninqatgħu mill-ħajja. Bħal meta jkollok din il-bozza li hawn hawnhekk sewwa u taqlaqha l-plakka. X'tagħmel il-bozza? Tintefa' ssir dlamm. Dan huwa dnub. Id-dnub iqaċċad ir-rabta tagħna ma' Alla li inna jitfana fil-mewt. Li inna jitfana fl-infern. Fl-infern. Dan huwa l-infern li inti tkun mingħajr Alla. Allura aħna ma dan id-dnub għaliex huwa xi ħaġa serja, ma nistgħux noqogħdu nilagħbu. Nistgħux noqogħdu nagħlqu għajn waħda, ma nistgħux noqogħdu nilagħbuha tal-puliti u tas-simpatiċi. Biex id-dinja tgħidilna li aħna moderni. Id-dnub irridu nsejħulu b'ismu. Irridu nuru dak li lilna jaqtana minn Alla. Għaliex? Mhux biex inkunu legalisti, le, ma dan bimħabba. Biex il-bniedem iħares lilu nnifsu mid-dnub. Biex min diġà qiegħed fid-dnub jikkonverti, jerġa' lura. Għax Alla jaħfrinna. Alla jsewwi fina l-ħsara ta' dnub. Alla huwa ħanin, kemm trid, ħniena tiegħu hija infinita. Imma jeħtieġ li anki aħna ħawti jew hekk. Li anki aħna ninqatgħu mid-dnub tagħna biex nirċievu l-ħniena ta' Alla. Ara x'jgħid is-salm jekk illum tisimgħu leħen il-mulej la twebbsux qalbkom. Min iwebbes qalbu, ħuti, min iwebbes qalbu, ma jistax jirċievi l-ħniena ta' Alla. Ma jistax jirċievi il-maħfra ta' Alla. U dan ma jfissirx li Alla mhux ħanin, ifisser li jien trasek ibsa. Mhux hekk. Ħalli l-affarijiet ħuti ikunu ċari. Allura hemm din il-karità ta' twissija. Li jiena ċert li dejn ħafna minnkom diġà jagħmluha, pereżempju il-ġenituri ma' tfal tagħkom. Kemm jiġu ġenituri u jgħiduli jiena nwissil it-tifel għax sewwa forsi qabad kumpanija li ma tantx tgħinu, forsi ma jridx jistudja, jrid jagħmel ta' rasu. Huwa importanti. Jekk aħna nagħmlu parti minn ġisem wieħed, jiena ma nistax ngħid huwa tikkankra kemm trid ma jimpurtanix. Jew billi għandi l-fwiet ma nafx fiha, jagħmel hu. Le ħuti. Aħna għandna din ir-rabta bejnietna, għandna responsabilità lejn xulxin. Aħna poplu ta' profeti. Il-Magħmudija tatna sehem mill-missjoni profetika ta' Ġesu Kristu. Jiġifieri li ngħinu lil xulxin nersqu lejn Alla. Mhux jimpurtani. Allura mbagħad jgħid, fl-aħħar jgħid, jekk anqas irid ikun jisma' żommu b'wieħed pagan jew pubblikan. Anki fil-każi estremi, il-Knisja hija fid-dmir li turik li inti maqtuħ minn Ġesu Kristu. Mhux li teqtek minn Ġesu Kristu, li turik. Allura f'ċertu sitwazzjonijiet u x'hekk hemm dik li nsejħula skomunika. Le? Tafu x'inhi? Meta l-Knisja tgħid dan il-bniedem huwa maqtuħ. Ma mhux għax taqtawi, huwa id-dnub li jaqtek. Meta l-Knisja tgħidilna isma' f'din is-sitwazzjoni li inti tgħix fiha, jekk inti qiegħed fid-dnub il-mejjed, fid-dnub gravi, ma tistax titqarben hu.
Għaliex? Biex inti tinduna f'liema sitwazzjoni qiegħed. Biex inti tikkonverti, mhux kastik. Kastik u l-premju ma nagħtuhomx aħna. Kastik u l-premju jagħtihom Alla. Imma l-Knisja fid-dnub tiegħek, fis-sitwazzjoni tiegħek tgħinek tifhem il-gravità, turik f'liema sitwazzjoni qiegħed, turik li jint maqtuħ minn Ġesu Kristu. Li inti għandek bżonn tikkonverti. Jiena pereżempju darba kelli okkażjoni naqra dawn il-riti antiki tal-iskomunika, mhux hekk, li fihom kliem ibes, jiġifieri imma fl-aħħar mill-aħħar hemm talba kollha jispiċċaw bl-istess mod bix-xewqa bit-talba bl-awgurju li dan il-midneb jikkonverti. Jerġa' lura. Għaliex kollox huwa għal konverżjoni tagħna. Narġa' ngħid, għax aħna dawn l-affarijiet ma fimnihomx, allura kulħadd jgħid il-ħmerijiet tiegħu. U dan mhuwiex kastik. Meta l-Knisja tgħidlek isma' f'din is-sitwazzjoni għalissa ma tistax titqarbel. Biex inti taraf il-gravità tas-sitwazzjoni tiegħek. Biex inti tikkonverti. Dak li qed jgħid il-Vanġelu tal-lum. Propju dak li qed jgħid il-Vanġelu tal-lum. Żommu bħala wieħed pubblikan u pagan. Jiġifieri wieħed li bl-emil tiegħu poġġa ruħu barra. Ħalli jaraf li qiegħed barra. U l-qalb tiegħu terġa' ddur lejn Alla. Ħalli din is-sitwazzjoni forsi tkun il-moment li huwa jindem u jikkonverti. Għaliex hemm din il-ħniena ta' Alla li narġa' ngħid titlob minna li aħna ma websux rasna quddiem il-ħniena kbira tiegħu, imma li aħna nindmu minn dnubietna. Aħna għandna din il-missjoni li jittajjeb ngħidulu tajjeb u l-ħażin ngħidulu ħażin. Meta qegħdin ngħixu f'dinja ta' relativiżmu. Relativiżmu taf xi fisser illi tgħid tajjeb dak li jaqbillek u dak li mhux tajjeb dak ma jaqbillikx. Le, il-verità hija waħda, mhux ngħid jiena, mhux tgħid int, mhux ngħidu aħna kollha ma' xulxin. Imma dak li jgħid il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu, din hija l-verità. Għaliex Ġesu għalinna jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Allura ejjew ma nitqarqux ħuti. Għaliex qegħdin fi żmien fejn dawn l-ħna li jduru madwarna dan it-tawwiġ tal-verità sar moda. Sar ir-regola ta' kuljum. Ma l-affarijiet ta' Alla ma nistgħux nilagħbu. Il-ħażin irridu ngħidulu b'ismu. Il-ħażin ma tistax tbirku. Jekk nagħmillek il-velenu fi fliexkun tal-imbit u tixorbu joqtlok xorta. Avolja l-fliexkun sabiħ. U jiena inkun ħati tal-mewt tiegħek. Hekk ukoll meta nippreżentaw id-dnub bħala xi ħaġa tajba jew li tista' tagħmilha. Ma jfissirx li ssir tajba? Assolutament. Ifisser li min qed jagħmel dawn l-affarijiet qed jabbi l-kuxjenza tiegħu bit-telfien tal-oħrajn. U tafu Ġesu x'jgħid fil-Vanġelu. Min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin aħjar jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin u jitfgħu fil-baħar. Hija l-iktar kelma ibsa li jgħid Ġesu fil-Vanġelu. Allura ħuti biex ma nkunux skandlu ta' għal xulxin. Biex aħna nxandru l-verità kif inhi. Kif wassalinna Ġesu u kif waslu inna l-apostli permezz tat tradizzjoni tal-Knisja, aħna għandna dan id-dmir li nagħlmu, li nwissu u li nikkoreġġu.
Jekk din il-ħaġa ma tintoġobx, ma jimpurtax. Laqqas Ġesu ma kien jintoġob. X'aħna nippretendu aħna? Lin-nies ixaxpunna li jgħidulna prosit. Meta lilmu lejn Ġesu x'għamlulu? Salbuh. X'aħna nistennew aħna? Li d-dinja tagħtina xi medalja? Le. Aħna l-medalja tagħna, l-premju tagħna, il-ġieħ tagħna huwa li nxandru l-verità ta' Ġesu Kristu. Bimħabba għall-oħrajn. Bimħabba għall-oħrajn. Għaliex l-imħabba il-ħniena titlob il-verità. Mingħajr il-verità m'hemmx ħniena ta' vera, hemm ħniena falsa. Li jiena ngħidlek ħaġa li mhux vera, qed titħadd bik, dik mhix imħabba. Jekk tmur għand it-tabib sewwa u siblek marda serja u jgħidlek u m'għandek xejn. Murħu żewġ pilloli tal-uġieħ ta' ras u jgħaddilek. Qed jirranġak, ipoġġik għal frisk. Imma jiena biex ma ninkwetax ta' biex ma nġibhomx bil-kbar. Sewwa. Dik ħniena. Dik ħniena. Dik hija mibeda u għerq u gideb. Ekk ukoll fejn jidħlu l-affarijiet ta' Alla. Li tgħid il-verità imma bl-imħabba. Il-verità biex wieħed jaraf, jarbel, emilu dak li hu u jerġa' jdur lejn Alla. Anke bil-paċenzja, anke bil-mod, ma jimpurtax. Anke fost ħafna diffikultajiet, ma jimpurtax. Ma l-verità ma nistgħux nawġuha. Il-verità ma nistgħux nawġuha. Allura ħuti ejjew nitolbu lill-mulej u xekk. Ejjew nitolbu lill-mulej biex jagħtina dan l-ispirtu ta' imħabba ma' xulxin, dan l-ispirtu ta' fraternità vera, li aħna nixtiequ l-ġid ta' xulxin, li aħna jimpurtana minn xulxin. Li qatt ma ngħidu dak jagħmel li jrid u dik tagħmel l-affarijiet tagħha. Le, dan mhux l-ispirtu ta' Ġesu Kristu. Kieku Ġesu Kristu rraġuna hekk, kieku aħna kollha diġà mitlufa. Imma Ġesu Kristu tnessa mill-glorja tiegħu minħabba fina, ħa in-natura tal-sir u refa' id-dnub tagħna minħabba fina biex aħna nkunu salvati. Allura nitolbu lill-mulej u xekk biex jagħtina dan l-ispirtu li aħna wkoll ngħinu li xulxin fil-ħniena imma fil-verità. Jew nistaqarru fl-imkien mal-Knisja kollha il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher, dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel bil-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet tal-lina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn bejn l-wied skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollniex tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li għat il-ħajja, li ġej bil-Missier u mill-Liben, li huma jqum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'omm il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistaqar ma' mudija waħda għal-maħfra tad-dubiet. Ħuti jeżiż bit-tama li l-mulej jismana u jenna
ejjew nresqu qudiemu it-talbiet tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek fil-ħidma tagħha biex issejjaħ lill-midinbin għall-indiema ħajjerġgħu jinħabbu miegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal fis-saltna tal-għena u Isliem lill-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa u lill-mejtin kollha li jgħixu fl-imħabba il-ħajja tagħhom fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Anqal qalb dawk kollha li websu qalbhom fid-dnub biex jarfu f'liema għada kera jinsabu ħalli jqumu minnha u kollhom niedma u sobina jerġgħu lura għal għandek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lill-poplu l-ġdid li inti ksibt għalik minn kull teddid tal-ħażen biex ħadd ma jiġi imqarraq mill-fruwat u t-tlellix tad-dinja tad-dnub u jitbiet minnek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żommna dejjem ma' qogħdin flimkien f'din ix-xirka waħda ta' mħabba li hi l-Knisja tiegħek biex inħarsu dejjem fi spirtu wieħed ir-rabta ta' Sliem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej missier qaddis il-qadan it-talb li aħna qed nimpoġġu quddiemek u fil-ħniena tiegħek katina dak li neħtieġu biex inkunu nistgħu naqduk bil-ferħ tul ħajjitna kollha. Inti tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-ħobs li qed nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-imbit li qed nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-Sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdejn l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija mill-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smawiet.
Osanna fil-għoli tas-smawiet. F'dan il-moment min jiflaħ joqgħod arku bteħ, min ma jistax joqgħod arku bteħ joqgħod bil-wieqfa, ma mhux bil-qiegħda. Mhux bil-qiegħda. Bil-qiegħda joqogħdu dawk illi assolutament ma jistgħux jagħmlu mod ieħor. Taħi. Ħalli anki l-ġisem tagħna jieħu sem f'din il-liturġija, fit-talb li aħna nagħmlu. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kla ħajl kalċi, reġa radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex f'tiġrib, iżda għalisna mid-deni. Għalisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa
u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarix lent nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Kristu. ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Taqarbina ta' xewqa, Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Adeu,
nitolbu. Mulej, inti titma l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar mogħtija lilna minn ibnek il-Għażiż aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jbarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.